Fl-aħħar jiem il-Ministeru għall-Enerġija u l-Maniġġar tal-Ilma ħabbar id-dettalji ta' proġett li għandu lan li jtejjeb il-kwalità u l-maniġġar sostenibli tal-ilma tal-pjan u tas-sistema tad-distribuzzjoni mir-reservwar fil-qrendi għal madwar. Dan hu proġett li se jsir b'fondi tal-Unjoni Ewropea u parti minn numru ta' proġetti oħra li qed isiru b'investiment ta' 100 miljun euro ta' fondi Ewropej. Fis-qarrija l-Gvern spjega li dan il-proġett u marbut mal-ħruġ ta' tender għal qtuħ ta' trinek u l-installazzjoni ta' pajpijiet biex jiġi estiż in-netwerk ta' distribuzzjoni primarja lejn żoni remoti bħas Siġġiewi, Ħażebbuġ u l-Qrendi. Ix-xogħlijiet jinvolvu madwar 15 km ta' qtuħ ta' trinek u aktar minn 45 km ta' mains ta' ilma tax-xorb. F'kummenti lil Net News, is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit qalet li l-Unjoni Ewropea ġabet titjib f'diversi joqsma fl-ibliet u l-irħula tagħna. Ifakret kif fl-aħħar snin fis-Siġġiewi saru diversi investimenti fondi tal-Unjoni Ewropea f'toroq rurali u fil-proġett ta' pavimentar u tisbieħ madwar iż-żona tas-Salib tal-Olja. Is-Sindku fakret ukoll li fl-aħħar xhur fis-Siġġiewi ingħataw wiċċ ġdid lil triq Ħall Xluq u triq Witt Kosta. Dan l-investiment sar b'kofinanzjament bejn il-Kunsill Lokali u l-Unjoni Ewropea. Tenniet li l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi qed jiddiskuti wkoll mal-awtoritajiet dwar investiment f'toroq rurali oħra wara li jitlesta dan il-proġett tal-ilma.